Fit-tmiem is-summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell, il-Prim Ministru Malti Robert Abela sostna li hu kuntent li l-qbil bel-mexxejja intlaħaq f'qasir żmien. Dr. Abela attenna mal-midja li issa l-Unjoni Ewropea tista' tindirizza l-prijoritajiet taċ-ċittadini anke bil-messaġġi li ntbagħtu fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li saru aktar kmieni dan ix-xahar. Kuntent għaliex ifisser illi nistgħu nitilqu mill-ewwel għalon it-triq biex nindirizzaw il-prijoritajiet tan-nies, jiġifieri dak il-prijoritajiet li joħorġu mill-vot ta' Ġunju ta' dan ix-xahar, aktar kmieni dan ix-xahar, hemmhekk issa li rridu nifokaw il-prijoritajiet soċjali, prijoritajiet fuq il-qasam tal-enerġija, ta' kif se jkompli jaħdem is-suq waħdini, ngħid Ewropa li dejjem tibqa' waħda viċin in-nies fejn verament in-nies ikunu fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet politiċi kollha illi jittieħdu. U nemmen ukoll li għandna ċiklu istituzzjonali ta' 5 snin li jista' jkun wieħed sabiħ ferm, hemm l-isfidi naturalment imma nemmen li kapaċi naffrontawhom flimkien. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li Malta kienet ċara dwar il-pożizzjoni tagħha u l-ftehim mal-Ukrajna li sar mill-President tal-Kummissjoni Ewropea u l-President tal-Kunsill Ewropew jissalvagwardja il-prinċipji ta' pajjiżna dawk tan-newtralità u non-allinjament. Dan fil-waqt li tenna li Malta kompli tgħaddi il-messaġġ ta' paċi kemm fl-Ukrajna kif ukoll fil-Lvant Nofsani. Il-kompetittività kienet tema oħra importanti fid-diskussjoni b'Malta tkompli timbotta l-importanza ta' ħidma favur li benefikar tal-potenzjal sieħ tas-suq waħdini. Hawn il-Prim Ministru saq dwar il-ħtieġa tal-implementazzjoni mingħajr aktar dewmien ta' qafas legali li ħares għall-aċċess ġust ta' prodotti kruċjali bħal-mediċini. Dwar it-tema tal-kompetittività, Dr. Abela spjega li anke il-protajiet tal-Aġenda Strateġika tal-Unjoni Ewropea għal 5 snin li ġejjin jitkellmu dwar il-kompetittività u dan fi sfond tal-qalbiet diġitali u ambjentali. F'dan il-kuntest il-Prim Ministru fisser in-negozji żgħar u medji bħala il-katalisti ewlenin li jridu jibqgħu jiġu inċentivati favur il-kompetittività tal-Istati Membri.